is servizz ta' saħħa publika kompla jissaħħa e kif daħlu erba u 7 infermir ġdijt. Il-maġoranza dawn l-infermira diġabdow joffru is servizz tagħhom l -serviz ta -star Mater materdej fej fl-ewel xur taħħom jena taw l-opportunita li jaħdmu f'diversi diversi oqsma biex jakkumulaw esperienzi differenti fiħdan is servizz ta' saħħa. Fi li l-uħut minn dawn l-infermira il-ġodda fl Mater materdej, il-deputat Prim-Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fern għaguralom -um, tal-li temmu l-istudji tagħhom suċess u bekk issa jistaw jipprattikaw dak li istinkaw għalih waqt li istudju tagħhom Chris Fern li l-dawn l infermira għal-ġodda biex fl ewwel snin tal-karrera taħħom jidentifikaw l-oqsma li l-izzjet jinteressawom biex jikomplu jispeċjalizzaw f'dik il-linja. id deputat Prim-ministru fakkar li l-investiment tal-istat fl-edukazzjoni ta' dawn l-infermira jisarraf investiment dirett fil-kura tal-pazjenti u għalek ħedġeċ iżjed zazax biex jgħamlu l-ewel pass u jibdow it-tri edukattiva taħħom fil-qasam tal-infermerija.